Meta l-imħallef irtiran Giovanni Bonello l-sens tqarrijiet ibsa u li anqlu dubji kbar dwar l-awtonomija u l-funzjonalità tal-qrati llum, wieħed għandu verament jitħasseb. L-imħallef emeritus li serva bħala mħallef fil-Qorti Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem huwa persuna li nissel rispett aktar u aktar fost dawk kollha li jaħdmu fil-qasam tal-qrati u l-ġudikatura. Nhar il-Ħadd l-eks imħallef ta' intervista estensiva lill-ġurnal Independent on Sunday fejn għamel diversi stqarrijiet inkwetanti fosthom illi 16 mill-aħħar 17 il-ħatra li saru fil-ġudikatura kienu ħatriet ta' qraba ta' politiċi, ħbieb tal-ministri jew b'xi mod jew ieħor marbuta ma' involviment politiku. Stqarrija li għandha verament nissel tħassib fost dawk li għandhom għal qalbhom il-ġustizzja kif spjega l-Ħadd il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. The judiciary is now so packed with friends of friends that the problem will just keep self-perpetuating, even if the system is changed. Qed naslu f'punt illi ħajkun tard wisq. Fi kliem Giovanni Bonello stess, issa beda proċess li se jħalli problemi għal 50 sena li ġejjin u li ma jarax soluzzjoni għaliha. Kundanna qawwija li għamel l-istess imħallef il l-qrati Maltin f'każi ta' ksur ta' drittijiet tal-bniedem qegħdin sempliċement jagħtu t-timbru ta' approvazzjoni għall abbużi ta' dawk fil-poter. U semma wkoll il-fatt li pajjiżna huwa l-uniku minn fost dawk fl-Unjoni Ewropea fejn il-ġudikatura tintgħażel u tinħatar mill-Prim Ministru.